Huma 86 il-każi ġodda ta' COVID-19 reġistrati f'pajjiżna fl-aħħar 24 siegħa fil-waqt li fortunatament bejn it-3 u l-4 ma tilef ħajtu ħadd kawża tal-pandemija li lna nħabtu wiċċna magħha sa minn Marzu tas-sena illi għaddiet. Għaldaqstant, il-vittmi tal-virus għadhom qed jammontaw għal 464. L-awtoritajiet tas-saħħa qalu li komplew jiżdiedu l-pazjenti fl-isptar Mater Dei li huma pożittivi għall-virus kif issa jammontaw għal 17, inkluż żewġ pazjenti rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva. Intant kienu 39 il-persuni reġistrati bħala mfejqa fl-aħħar 24 siegħa u għalhekk il-każi pożittivi attivi żdiedu għal 954. L-ola total sa mill-ewwel ġimgħa ta' Awwissu. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Chris Fearn spjega li sa nofs ix-xahar iddieħel f'pajjiżna jista' jkun li jiġu mlaqma kontra l-COVID-19 tfal li għandhom bejn il-5 snin u 11-il sena. Dan skont id-deċiżjoni tal-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini. Filwaqt li spjega li huma 6,000 il-persuni li għandhom il fuq minn 70 sena u li għadhom ma ħadux it-tilqima tal-booster u spjega li mid-29 ta' Novembru persuni li għandhom bejn il-50 u 59 sena se jkunu jistgħu jirreġistraw sabiex jitlaqmu bil-booster. L-immunità li toffrilek il-vaċċin mhijiex għal dejjem imma immunità li tibda nieżla. U li iżjed ma tkun anzjan, fil-verità iżjed l-immunità tinżel malajr. U allura huwa ċar ukoll il-ħtieġa tal-booster u l-ħtieġa tal-booster l-aktar min ħada l-ewwel it-tilqima u l-minu l-aktar anzjan. Mistoqsi mill-ġurnalisti dwar x'jaħseb mill-aħħar appelli sabiex iwaqqaf id-diskriminazzjoni fil-konfront tal-festi reliġjużi u għaċċaħat illi qed isir dan u farfara fuq il-kurja. Il-memem diskriminazzjoni għax il-protokolli tal-events u f'dal każ huma standing events huma hemm l-istess protokolli li huwa available għal fun run jista' jiġi applikat għal attivitajiet oħrajn. Issa jiena ovvjament se nitkellem għad-Dipartiment tas-Saħħa, il-Kurja tagħti d-direttivi tagħha rigward attivitajiet reliġjużi. Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci minnaħa tagħha spjegat li nofs il-każi pożittivi ġodda li qed ikunu rreġistrati huma sporadiċi filwaqt li insistiet illi l-każi importati qed jonqsu.